Il-laboratorju tal-viroloġija fl-Isptar Mater Dei ġie akkreditat mill-Għaqda Dinjija tas-Saħħa. Dan huwa wieħed mill-laboratorji li jaqa' taħt id-Dipartiment tal-Patoloġija li analizza testijiet tal-mikrobi li jittieħdu minn viruses, fosthom influenza, ħosba u ħosba Ġermaniża. Dwar dan tkellimna mad-Direttur tad-Dipartiment tal-Patoloġija, Chris Barbara. Mill-Settembru law tiġa sibna 8 każijiet tal-influenza, tilqima bdiet tingħata u tiġa tinsibu H3, it-tip ta' influenza li hawn li tiġa qiegħda fit-tilqima. B'hekk dan il-laboratorju huwa fost 200 laboratorji minn madwar id-dinja li skont l-Għaqda Dinjija għas-Saħħa qed juża l-ogħla standards. L-ewwel ħaġa ħadu pjaċiraw Malta għaliex il-ħaddiema tagħna huma ħafna ħabbrieka. Jiġifieri kollha huma nies gradwati, nies kapaċi li jaħdmu ħafna, allura mal-ewwel għalulna intom m'għandna dubju ta' xejn li se taslu fejn irridukom taslu. Tawna l-affarijiet li għandna bżonn, jiġifieri tawna checklist ta' affarijiet ta' testijiet li għandna bżonn nagħmlu u aħna fi żmien qasir għamilnihom dawn l-affarijiet reġgħu ġew jagħmlu l-ispezzjoni u immedjatament issa il-Ministru għadu kemm irċeva dan iċ-ċertifikat. Akkreditazzjoni li ngħatat ukoll wara li l-laboratorju investa f'aktar apparat ġdid li minnu fih wassal għal riżultati. Iva, llum għandna revoluzzjoni kbira fil-makkinarju li għandna għaliex fejn soltu inkabbru l-mikrobi dik li ngħidu la culture u jieħu ġieli ġranet jew enkexur f'ċertu mikrobi biex jikbru, illum b'sistema molekolari nistgħu nidentifikaw il-mikrobu f'ħin ta' sija u nofs. Allura il-pazjent immedjatament nistgħu intuħ it-trattament mingħajr dewmien. Fi żjara li għamel il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn innota l-mod professjonali li bih jaħdmu il-ħaddiema tad-Dipartiment tal-Patoloġija. Tkellem dwar l-importanza taċ-ċertifikat mill-Għaqda Dinjija tas-Saħħa għall-qasam tas-saħħa f'pajjiżna. Il-laboratorji tagħna huma parti mill-servizzi li joffri l-isptar tagħna. Fil-fatt, kuljum ikun hawn 22,000 test li jsiru fil-laboratorji tagħna u allura importanti li s-servizz li nagħtu hawnhekk ikun servizz ukoll ta' eċċellenza.